La darba niksbu ċertifikat ta' l-FATF ikollna ċertifikat ta' approvazzjoni li s-sistemi ta' pajjiżna kontra l-ħasil ta' flus u l-finanzjar ta' terrorizmu huma effettivi. Diskors surreali mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela fuq l-istazzjon tar-Radju Laburista fejn donnu prova jagħti x'jifhem li l-white list tal-FATF hi xi ħaġa li rridu niksbu u mhux ċertifikat li pajjiżna diġà kellu għal diversi snin u li din il-ġimgħa intilef meta pajjiżna spiċċa fil-grey list. Issa nħares il-qudiem biex inġibu iċ-ċertifikat ta' approvazzjoni tal-FATF ukoll. Fil-mument li nilħqu dak, hemmhekk se jkollna ċertifikat ta' approvazzjoni illi f'pajjiżna is-sistemi tal-anti-money laundering u s-sistemi tal-kif nilqgħu għall-finanzjament tat-terrorizmu huma ċertifikati mill-FATF ukoll. Robert Abela qal li mhux minnu li b'riżultat tal-grey list negozji leġittimi se jkollhom diffikultajiet biex joperaw. Minħa l-oħra, matul l-istess intervista u tkellem ukoll dwar il-pjan ta' rkupru mill-pandemija li l-Gvern Malti kellu jippreżenta lill-Kummissjoni Ewropea. Wara ġimgħat sħaħ bil-Ministru Silvio Xkembri Jmeri sewwa magħruf kien il-Prim Ministru stess li ġibet it-tapit minn taħt Xkembri u ammetta li l-pjan li kellu jiġi ppreżentat fl-aħħar ta' April li għadda se jiġi ppreżentat iżda lill-Kabinet. Dan preżentajtuh jew le, għax inti qedtilna li preżentajtuh, però l-Kummissjoni Ewropea tgħidilna illi le. Hemm xi ħaġa mhux qed treġġi, xi ħadd tikdeb. Mhux tal-li preżentajnih tal-li ovvjament għaddejja l-konsultazzjoni, mhux tal-li preżentajna il-pjan tal-rkupru biss, iżda preżentajna wkoll viżjoni ekonomika għall-pajjiż. Tant kemm hekk li llum stess kelli diskussjoni mal-MCSD u eventwalment fil-jiem li ġejjin ħankomplu għaddejjem bid-diskussjoni fuq il-viżjoni ekonomika tal-pajjiż. Tista' tikkonfermalna issa li l-pjan uffiċjali ta' Malta flimkien ma' żewġ pajjiżi u tliet pajjiżi oħra li fadal għadu ma ġiex preżentat. Inti mhux diġà għandek konferma fuq hemmhekk. Huwa veru li domna xi ftit sabiex nħejju dan il-pjan għaliex kien hemm punti li ma kienx hemm qbil min-naħa tagħna dwarhom ma bqajna niddialogaw. U bqajna niddialogaw sabiex nikkonvinċu u għalhekk għada se nkunu qegħdin inresqu dan il-pjan l-RRP quddiem il-Kabinett għall-approvazzjoni tiegħu u mbagħad il-pjan jitressaq il-qudiem għand l-imsieħba soċjali fil-Parlament ukoll u mbagħad jiġi sottomess lill-Kummissjoni li jkollha xarejn sabiex tevalwah. Robert Abela qal ukoll li id-dewmien biex jiġi ppreżentat dan il-pjan ta' rkupru kien minħabba nuqqas ta' qbil intern.